Il-war nofs la jittajib un il-qakum jaj għal-program Tinent Co il-luħa tiħtu għosta na program minni għal jkon nassultu. Pero għalli u rrukna jek għet nħos laħat għajjem xerdu kurzita fostkom l-għin tarawna mid-dajtakom. Fil-fat għanibdo billi l-qakum għal-missiden tijaj u fil-fat Major Alexander Dalli u flight instructor kif ukoll pilot mal-Forzi Armati ta' Malta. U l-ewwel li ma ħansasik, apparti kif inti ma jien ikun diġa kellimtu ftit qabel. Jena ninsab tajja kun ringrazzjak ħafna ta' dil-istadina u nħossni tajjeb ħafna. Grazzi lilek tal-li attendejt fuq kollox, għajdilna ftitek fuq il-professjoni tiegħek. Jena l-ewwel ħaġa apparti li jena flight instructor fuq il-Microlights, flimkien ma' kollega tiegħi Mark Said. Il-nibdot fil-Forzi Armati għal 18 sena. Għandi 22 sena servizz. U suppost aħna wara 25 sena ikonna l-ċans li nirtiraw mill-armata. Semmejt Microlight, Microlight huwa tip ta' aeroplan għal minn forsi qatt ma ra Microlight ħankun qed norikom stampa tiegħu. Dak huwa fil-fatt Microlight, hemm wieħed hemmhekk u għajd li naqra fuq dan it-tip ta' aeroplan meta ngħidu Microlight. Huwa ħafif li huwa ħaġa tiġini frasi jiena. Sewwa, il-ħisri tal-Microlight hija illi daw bdew madwar 40 sena ilu qishom, xi 30 sena ilu bdew 30-40 sena ilu fl-Amerika u l-Ingilterra u fl-Ewropa bdew il-bdoti iwaħlu u jesperimentaw b'daw l-ajruplan iżgħar. Illum daw il-Microlights huma gvernati minn liġijiet internazzjonali. Però il-Microlights huma ta' pis mhux aktar minn 450 kg. Inkluż il-magna l-ajruplan il-bdot il-fuel u z-żejt li jkun fih, ġifieri total maximum take off weight ikun ta' 450 kg. Iva u ajruplan. Ngħidu light u ajruplan oħra. U ajruplan ħafif ħafna, però għandu l-istess funzjonijiet daqs ajruplan konvenzjonali. Ġifieri bniedem li jitgħallem fuq hija l-ewwel step għall-bdot. Fil-fatt aħna minn Malta ntiru mill-Ajruport Internazzjonali għal daqstant bdot li jisuq Microlight jista' jkun qiegħed fis-circuit u jkun hemm ajruplan Boeing tal-Air Malta u Lufthansa qed jagħmel is-circuit u jkollhom daqsxejn ta' ajruplan isu hemm usa flimkien ma' dawn l-ajruplani. Fil-fatt anke dak li qegħdin taraw bħalissa huma kollha shots eżgħa. Malta ġifier aerial shots meħudin propju minn fuq Microlight. Il-professjoni ta' bdot hija professjoni li toħloq ċertu interess. Mhix faċli biex wieħed manka jitħarex għal din il-professjoni, però toħroq ċertu interess għax forsi tqajjem ċertu eċitament anke f'persuna li jkunu anke joġbuh daw toġbu din it-tip ta' professjoni, xi tgħid li dwar żgħażagħ Maltin li jitħarġu għal professjonijiet bħal dawn? Ara, il-ħolma li bniedem itir hija ħolma universali. Fil-fatt naraw anke stampi antiki tal-bniedem dejjem joħlom li jtir. Sakemm fl-aħħar ir-Wright Brothers irnexxielhom joħolqu dik ix-xaħġa effettiva li kienet l-ajruplan li verament il-bniedem beda jtir bil-mod li nafu llum. L-avanzi li saru illum din il-ġurnata speċjalment bl-introduzzjoni tal-kompjuter l-ajruplani waslu fl-istat li jinsabu llum. Fl-antik qed nitkellem forsi madwar 30 sena ilu. Iċ-ċanses li bdot Malti jitħarrex bħala bdot kienet xi ħaġa tal-ħolm u ma kienx possibbli li jsir f'Malta. Fil-fatt niftakru li l-bdoti anke l-bdoti tal-bidu kienu jmorru jew l-Amerika jew inkella pajjiżi oħrajn illum kollox huwa possibbli anke li jiġi f'pajjiżna stess. Sawl flight instructor sawl l-eżaminaturi u fil-fatt ċ-ċanses huwa llum miftuħa speċjalment bil-Microlights għall-pubbliku in ġenerali, kull min jixtieq isir bdot u għandu dil-ħolma. Fil-fatt jiena kelli student ta' 70 sena li għalli mnieħ u ta' 71 ġab il-licenzja u ta' 71 nisu ċuċ tara aeroplan. Ġifieri ir-range tal-bdoti li nagħmlu fil-grab tvarja minn teenager sa 15-il sena sa anzjani ġifieri ta'. Ħolma dejjem iħolma, ġifieri tajjeb li hekk avolja jkun għandha żmien tibqa' sa ma taq tagħha. Jiena mhix l-unika raġuni li ġibtek fil-fatt apparti biex introduċu l-Microlight hija wkoll dwar is-sigurtà fuq il-baħar. Hawnhekk qed naraw propju eżerċizzju li anke intom tħarriġtu fih u għamiltuh fil-baħar stess. Fil-fatt jekk nidħol fuqek, il-bdot parti mit-taħriġ tal-bdot huwa illi jitgħallem dawk l-emerġenza il-proċeduri ta' emerġenza kollha. Kif għandu jeħkandi l-ewwel ħaġa l-ajruplan.
U barra minn hekk jekk ikun hemm każ fejn ikun hemm emerġenza kif għandu joħroġ mill-ajruplan u kif għandu jibqa' ħaj. Issa minħabba li aħna ninsabu fuq gżira. Aħna sibnija u anka bit-taħriġ li għandna mill-militar, sibnija idea tajba li l-bdot tagħna nagħmluhom anka taħriġ fil-baħar. Jiġifieri fil-fatt dak ir-ritratt li kont edaturi kien taħriġ li għamilna lill-membri tal-klabb fejn dak ir-ritratt partikolarment. Kien qed juri li l-bdoti joħorġu minn taħt paraxut jekk jinżlu fil-baħar u jkollu l-paraxut jaqa' fuqhom, naturalment dan jintilab l-ilma u hemm sistema kif inti toħroġ mill-paraxut. Apparti daw is-sistemi ta' taħriġ tal-bdoti fil-baħar hemm anke kif toħroġ minn ġol gabina jekk l-ajruplan jew inkella l-helikopter jinqalep, hemm ukoll metodi kif tidħol ġol life raft, kif tinflejtja tonfoħ il-life raft, kif tidħol ġol life raft. Kif itella bniedem ġo life raft u naturalment kif tibqa' ħaj sakemm l-awtorità jew inkella s-salvataġġ jasal fuqek u hemmhekk nidħol fil-qasam ieħor tiegħi li huwa t-tiftiċ u s-salvataġġ li nagħmel dan ix-xogħol għal dawla 15-il sena. Jiġi fuqek u naturalment il-helikopter jiġbdok jew inkella il-patrol boat tiġi tippikjak u tieħdok lura mal-familja. Nixtieq nkun naf aktar dwar dallu fejn konna nifqgħu hawnhekk, però bla dubju ta' xejn li dakkol tissemmi inti għal ċertu kurzità ċertu mistoqsijiet u tajjeb anke li nkun nafu din informazzjoni x'kif qatt tajjeb inti aħna gżira dawn mill-baħar ovvjament, allura importanti li kulħadd ikun jaf is-sigurtà fuq il-baħar u anke x'wieħed għandu jagħmel f'każ ta' emerġenza.